erba tfal, kif intom? Ħudu ħsieb ta' illum iltqajna d-dar biex nerġgħu nagħmlu prayer space oħra. Il-prayer space tal-lum jisima' Jalla fiq malaj. U għal din il-prayer space għandna bżonn plaster stick u bajro. U ħanamlu hekk. Ħanaħsbu f'xi persuna li bħalissa tinsab ma tiflaħx. Jista' jkun xi ħabib tagħkom, xi ħadd mill-familja tagħkom jew xi persuna oħra illi tafu intom. U ħanikbu isem din il-persuna fuq il-plaster stick. Issa jiena ħanaħseb persuna li naf u ħanikteb isimha. Somma ftit fidi u f'qalbi ngħid talba għalija. Ħalli jkollha tama. Niftaħ għajnejja bil-mod il-mod. Issa din ħanaqlala il-plastik minn wara. Ħdejja hawnhekk għandi l-friġġ jiena u ħanwaħħalha mal-friġġ biex kull darba li mmur niftaħ il-biba tal-friġġ biex inġib xi ħaġa, niftakar f'dik il-persuna li ktibt l-isem tagħha hawnhekk jiena u nitlob għalija. Saħħa tfal! Niltaqgħu darb oħra għal prayer space oħra.